Karl Vella kien persuna li fis-snin li kien marid bil-marda tal-kanċer ġibet l-ammirazzjoni ta' bosta. Dan għaliex minkejja d-diffikultajiet li kien għaddej minnhom kont isibu dejjem minn ta' quddiem biex jgħin. Il-memorja ta' Karl se tibqa' tgħix fil-Karl Vella Foundation li twaqfet dan l-aħħar. Numru ta' volontiera għandhom il-ħsieb li jipprovdu edukazzjoni u appoġġ psikoloġiku lil tfal milquta minn mart fil-familja. L-idea li ssir din il-fondazzjoni kienet imnebħa mill-fatt li l-mara ta' Karl esperjenza diversi emozzjonijiet ma' tfal tagħha wara t-telfa ta' missierhom. Il-fondazzjoni se tibda tiffunzjona kif jinstab post xieraq fejn ikunu jistgħu jibdew jiltaqgħu dawn it-tfal ta' bejn il-5 u 17-il sena. Qabel jingħata bidu għal dawn is-servizzi qed isiru workshops minn grupp ta' psikologi sabiex il-voluntiera jħejju ruhom għal diversi aspetti li jistgħu jiltaqgħu magħhom il-quddiem. Matul dawn il-workshops se ikunu diskussi diversi suġġetti fosthom il-counseling, mart kroniku, psikoloġiku u l-aħwa fost oħrajn. Tkellimna ma' Claire Kirkop, il-President ta' din il-fondazzjoni. U allura aħna nixtiequ li jkollna premises, ikonna post fejn ikunu jistgħu jġibuhom għandna sakemm imorru għat-treatment l-isptar pereżempju, u aħna se nkunu qegħdin nofrulhom support kemm ta' edukazzjoni kif ukoll psikoloġiku u anke se nkunu qegħdin nofrulhom affarijiet oħra ta' divertiment ukoll. Matul wieħed mill-workshops iltqajna wkoll ma' Rose Vella, il-mara ta' Karl. Min jaf il-Karl jaf li kien bniedem li kien iħobb jgħin ħafna lil ħaddieħor, kien inħin kollu ħsiebu f'ħaddieħor u x'in Claire avviċinatni biex nagħmlu dal-proġett. Ħadd pjaċir għax il-memorja ta' Karl tibqa' mfakkra it's his legacy, u dak ix-xogħol li kien jagħmel ħajibqa' jsir u ismu ħajibqa' jiġi mfakkar.